Fit-tmiem sena karatterizzata minn kisbiet u suċċessi fil-qasam tas-Saħħa f'Malta, id-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei jinsab lest tal dak li jista' jinqalla matul il-lejl. Fl-aħħar jum tas-sena, Chris Fearne żar l-Isptar u ltaqa' mal-ħaddiema fejn irringrazzjahom għall-ħidma tagħhom li qed wassal biex anki f'dawn il-ġranet meqjusa biżla għad-Dipartiment tal-Emerġenza, il-mira li kulħadd jinqeda f'inqas minn 4 sigħat qed tintlaħaq. Fl-lejlet l-ewwel tas-sena waqt li ħafna minna jkunu qegħdin jiċċelebraw mal-ħbieb u l-familja, il-ħaddiema tagħna fid-Dipartiment tal-Emerġenza jkunu qegħdin jagħmlu xogħol li jsalvaw il-ħajjiet. F'dawn il-ġranet it-targets tagħna li naqdu lil kulħadd f'inqas minn 4 sigħat ilħaqnihom 100% u hekk nixtiequ li nkomplu nagħmlu. Jiena f'isimkom nirringrazzja lil-nies dedikati, in-nurses, it-tobba, l-speċjalisti li għandna jaħdmu ġu dan id-dipartiment, lin-nies tal-ambulanzi u nixtieqilhom li dal-lejl ma jkollhomx ħafna x'jagħmlu għax aħna kollha kemm aħna noqogħdu attenti li ma nixorbux u ma nsuqux. Chris Fearne irringrazzja lill-ħaddiema kollha, mhux biss dawk fil-qasam tas-Saħħa li se jqattgħu il-ħin tal-festi jaħdmu biex ikunu ta' servizz għal ħaddieħor. Ingħaqad mal-appell tal-awtoritajiet biex ħadd ma jixrob u jsuq, ħalli kulħadd igawdi b'responsabbiltà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.